Il-Prim Ministru Malti Robert Abela saħaq favur ħidma bejn pajjiżi ta' oriġini ta' transitu u dawk li huma id-destinazzjoni fl-immigrazzjoni dan biex il-pajjiżi bejniethom ikunu f'punt fejn bi żviluppi ekonomiċi sostenibbli il-kwistjoni tal-immigrazzjoni tkun amministrata aħjar. Dan intqal waqt li matul il-jum tal-Ħadd il-Prim Ministru Robert Abela ħasem f'konferenza internazzjonali tlaqet f'Ruma li għalhekk kien hemm preżenti wkoll mexxejja ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea tal-Afrika, pajjiżi oħra fil-Mediterran u dawk fil-Golf Qarbi, dan flimkien ma' rappreżentanti ta' qdiet internazzjonali u mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej fejn preżenti kien hemm ukoll il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li rridu inħarsu lejn l-Afrika bħala sieħeb ugwali għall-Ewropa f'kooperazzjoni ekonomika bbażata fuq rispett. Dr. Abela faħħar l-inizjattiva tal-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni li tlaqqa konferenza li tella fuq l-aġenda il-kooperazzjoni ekonomika ma' pajjiżi oħra lil mill-kontinent Ewropew fosthom ma' pajjiżi Afrikani u sostna li dan kollu huwa konformi wkoll mal-pożizzjoni konsistenti li la timbotta Malta fuq l-immigrazzjoni. Meta aħna konna nitkellmu sa mill-2020 u naturalment ukoll fis-snin ta' qabel dwar pressjonijiet kbar fuq ix-xtut tal-Afrika ta' fuq. Ta' immigranti, ta' mijiet teluf ta' immigranti letteralment li kienu lesti biex jitilqu minn dawk ix-xtut u jfittxu futur differenti għalihom. Konna qed nitkellmu dak li konna din naraw quddiem għajnejna jiġri għaliex aħna l-preżenza tagħna f'dan is-suġġett ma bdejniex nitkellmu dwar għalhom. Il-preżenza morna fuq fejn nafu li huma sorsi ta' immigranti li jaqsmu lejn pajjiżna, lejn l-Italja, lejn pajjiżi oħrajn u morna hemmhekk u s-soluzzjonijiet fittixnihom on the ground. Il-Prim Ministru Malti irrimarka li jrid jibqa' ikun hemm messaġġ ċar kollettiv kontra it-traffikar tal-bnedmin u d-dim realtajiet koroħ li kien hemm fil-Mediterran fejn nies vulnerabbli tilfu ħajjithom. Sostna wkoll ir-ripatrijazzjoni ta' persuni li m'ħaqhomx l-ażil trid issir b'mod effikaċi u sigur. Il-messaġġ ewlieni tal-lum kien li rridu niġġieldu dawn iċ-ċriki ta' kriminalità organizzata l-ewwel. Imbagħad illi rridu ninvestu fil-pajjiżi tal-oriġini u anke f'dawk il-pajjiżi ta' transitu ma partikolarment f'dak il-pajjiżi tal-oriġini, ġifieri dawk il-pajjiżi li minnhom jitilqu l-immigranti. Ninvestu hemmhekk u allura meta inti tinvesti u qed tagħti l-opportunitajiet liż-żgħażagħ ta' dawk il-pajjiżi li ma jkollhomx għalfejn ma jħossux il-ħtieġa li jridu jitilqu minn dawk il-pajjiżi u jagħmlu vjaġġi li huma perikolużi ħafna fil-tfittxija ta' futur aħjar għalihom. Hemmhekk inti fejn verament bdejt tindirizza il-problema mill-eruq tagħha, mill-erq tagħha. Il-Prim Ministru Robert Abela qal ukoll il-qalba ambjentali torbot mal-kooperazzjoni ekonomika bejn pajjiżi differenti u din trid issir bi sħab mas-settur privat li huwa sieħeb strateġiku fit-tranzizzjoni ekonomika li għandha ssir biex jinħolqu aktar opportunitajiet u impjiegi ta' kwalità li jgħinu lil kulħadd, inkluż il-prospetti ta' ċittadini f'pajjiżhom stess li llum iħarsu lejn l-immigrazzjoni irregolari bħala l-unika triq. Fit-tmiem il-konferenza, il-mexxejja qablu fuq numru ta' konklużjonijiet fosthom dwar it-twaqqif tal-proċess ta' Ruma, qafas importanti għall-implementazzjoni ta' ħidma kollettiva favur stabilta u żvilupp ekonomiku filwaqt li tkun indirizzata il-kwistjoni tal-immigrazzjoni mill-eruq.